is-Sibt tar-raba' ġimgħa tar-Ramdan. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 7, versi minn 40 sa 53. F'dak iż-żmien, meta xi wħud semgħu kliem Ġesu qalu: tassew dan hu l-profeta. Oħrajn qalu: dan hu l-Messija. Iżda xi wħud qalu: mela l-Messija għandu jiġi mill-Galilija? Ma tgħidx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi min nisel ta' David u minn Betlehem, ir-raħal minn fejn kien David? Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi wħud minnhom rridu jaqbduh, iżda ħadd ma metti jideh fuqu. L-għases reġgħu lura għand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom: dan kif ma ġibtuhx magħkom? L-għases qalulhom: qatt ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu l-Fariżej u qalulhom: intom ukoll tqarraqtu? Hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmen fih, imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuwiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu, dak li qabel kien mar għand Ġesu, qabeż u qalilhom: jaqgħu l-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel? Huma qalulu: m'intix int ukoll mill-Galilija hux? Fittex fl-Iskrittura ħalli tara li ebda profeta ma jqum mill-Galilija. U wieħed telqu lejn djarhom. Il-kelma tal-Mulej tifħil lilek Kristu. Inti lest li tagħti lilek innifsek b'mod totali lil Ġesu? Ħadd ma jista' jkun indifferenti fit-tul meta ikkonfrontat mal-messaġġ ta' Ġesu. Il-messaġġ ta' Ġesu ikkaġuna firda għal ħafna li semgħuh. Iħud min-nies emnu li kien profeta, uħud li kien il-Messija, u uħud kienu jemnu li ma kien xejn minn dawn. Ir-reazzjoni tal-uffiċjali kienet dik ta' staġib. Huma marru biex jarrestawh, imma marru lura mingħajru għaliex qatt ma kienu semgħu lil xi ħadd jitkellem bħalu. Ir-reazzjoni tal-qassisin il-kbar u l-Fariżej kienet waħda ta' rabja. Ir-reazzjoni ta' Nikodemu kienet waħda ta' persuna timida. Qalbu qaltlu biex jiddefendi lil Ġesu, imma moħħu qallu biex ma jirriskjax. Spiss se jiġi żmien meta aħna wkoll irridu nkunu xhieda għal Kristu u għall-Evanġelju. Li tkun xhud ta' Kristu jista' jipprovoka li l-oħrajn jirridikulawk u li xejn ma tkun popolari man-nies. Tista' tgħaddi wkoll mill-liebes, mis-sagrifiċċju u mis-sofferenza. Inti lest li tiddefendi l-fidi tiegħek u l-Evanġelju flimkien mat-tagħlim tal-Knisja? Aziz Mulej, l-Evanġelju tiegħek iġib il-libertà u l-ferħ. Għamel li nkun lejali lejk anki meta dan jipproduċi toqol u dbatija f'ħajti. Indur b'tama lejk, Aziza Ommi Marija, u nitolbok tenni nikseb dik il-kuruna tal-glorja li bħalma l-Mulej tagħlilek jixtieq ukoll li jagħti lili tal-inkun għext ħajti billi tajt xhieda bla biża' tiegħu. Amen.